Hemm bżonn ta' direzzjoni ċara u iktar dixxiplina sabiex pajjiżna jerġa' jiġi lura fuq saqajn wara d-daqqa ta' ħarta li ħadna meta spiċċajna fuq il-lista l-griża. Dan intqal minn Malta Union of Bank Employees f'laqgħa li kellha mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-Dar Ċentrali. L-Unit tal-Bankier qalet li hemm bżonn li ssir ħidma kemm għall-preżent u anke l-futur sabiex nassiguraw li pajjiżna ma jerġax jispiċċa jgħaddi mill-effetti li għadna għaddejjin minnhom minħabba reputazzjoni ħażina u każi ta' ħażil ta' flus. Il-membri tal-Union qalu li sfortunatament wara snin ingawdu minn reputazzjoni nadifa lum il-ġurnata ma nistgħux ikollna garanzija li se nilħu l-istess livell li konna fiha qabel, xi ħaġa li qed tagħmilha ferm diffiċli għal banek Maltin. Quddiem dan kollu l-Union appellat biex minnu fih tingħati direzzjoni ċara l pajjiżna sabiex nassiguraw l-ogħla livell ta' settur bankarju. Dan jista' jseħħ biss permezz ta' deċiżjonijiet u nfurzar aħjar li jsiru fuqhom. Minnaħat jew il-kap tal-Partit Nazzjonalista konferma li fit-tmexxija Laburista mhix tidher id-dixxiplina ta' tmeħtieġa politika li qed tinjora l-vera ħtiġijiet tal-pajjiż. Kien hawnhekk fejn fakkar li l-banek Maltin jeħtieġilhom li f'pajjiżna ikun hawn mudell ekonomiku sostenibbli u li jkollna fost l-oħrajn viżjoni ta' aktar kwalità milli kwantità. Il-Union spjegant kif l-impjeganti fis-settur bankarju ma jistgħux jistennew iktar għal tibdil fil-mudell ekonomiku għax kif inhi s-sitwazzjoni preżenti qed tkompli titfaħħom lura. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm fost l-oħrajn ix-Shadow Ministers Jerome Caruana Cilja, Graham Bencini u Ivan Castillo u l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius.